żewġ shareholders ta' dal-kumpaniji. Waħda jisimha Plash Limited u l-oħra jisimha Plash Trading Limited. Illi da' żewġ kumpaniji, ix-shareholders tagħhom kienu it-tnejn minn Azerbajġan. Dal-persuna, waħda mill-responsabbiltajiet tiegħu hija li jinnegozja il-trades tal-fuels. U li huwa responsabbli biex iħallas il-pagamenti sew dak li huma cash u sew dawk li huma through the bank. Jiġifieri da responsabbli għalihom. Allura, ovvjament, tibda staqsi ħafna domandi hemmhekk. Barra minn hekk, wieħed mix-shareholders l-oħra għalkemm wieħed huwa involut pjuttost fil-media u għandu websites bħal Google fl-Azerbajġan, l-ieħor huwa wieħed mill-chief engineers tas-Sokar ukoll. Allura hekk tibda tara ċerta cobweb ta' nies li jista' jkun għandhom x'jaqsmu għamlu kumpanija, il-kumpanija mililhom Brian Tonna, il-kumpaniji reġistrawhom bħala uffiċċju fl-uffiċċju tiegħu,